Id-distak bejn il-fqir u s-senjura tikber u l-Gvern Laburista ikun insensittiv lejn din il-kwistjoni. Dan intqal fl-editorjal fil-Malta Independent fejn intqal li l-Gvern Laburista mhux qiegħed jagħmel biżżejjed biex jiġġieled l-isfidi tal-għoli tal-ħajja li qed jaffaċċjaw ammont kbir ta' Maltin. Dan l-editorjal spjega kif il-Partit Nazzjonalista qed imexxi l-quddiemat ta' proposti li determinati li jwettqu meta jiġu elett, inkluż li ma jintaxxawx il-kola, xi ħaġa li l-Gvern Laburista jirrifjuta jagħmel. L-editur fakkar kif konferenza tal-aħbarijiet li saret reċentament, il-Partit Nazzjonalista ppreżenta trolli mimli oġġetti li l-familji jixtru kuljum. Il-prodotti li għażlu kienu l-istess oġġetti msemmin fix-shopping list li kienu ppubblikaw il-General Workers Union fil-gazzetta tagħhom l-Orizzont fl-2020. Il-Partit Nazzjonalista sostna li x-xirja żdiedet b'37% f'5 snin. U minkejja li żdiedu l-prezzijiet, il-pagi u l-pensjonijiet molewx bl-istess persentaġġ u għalhekk ħafna persuni qed ibatu ħafna biex ilaħqu mal-ħajja. Apparti minn hekk il-konflitt fl-Ukrajna u l-effetti tal-pandemija wkoll ikkawżaw żieda fl-inflazzjoni. Iżda minkejja li dawn l-effetti taffew ftit, il-familji xorta ibatu. L-editorjal fakkar ukoll kif l-iskema tal-Gvern Stabilità ntemmet f'Ottubru li għadda u ma ġietx imġedda u dan ukoll affettwa xi prezzijiet. L-editorjal faħħar l-inizjattivi li ħall-Partit Nazzjonalista u sostna li l-Gvern għandu jieħu nota ta' x'qed jiġri għax il-poplu Malti qed ibati kawża tal-insensittività fit-tmexxija ta' Kastilja.